Food Bank Lifeline Foundation hi organizzazzjoni volontarja li toffri lajnuna lil dawk il-persuni li jinsabu fil-bżonn u li ta' kuljum isibuha diffiċli ferm sabiex ilaħqu mal-ħajja. U ta' kuljum din il-fondazzjoni twettaq mirakli kbar mingħajr ebda daq ta' trombi. Il-ġimgħa fil-Għodu Net News żar il-Food Bank Lifeline Foundation u tkellimna mal-manager Barbara Caruana li spjegatilna kif bħalissa madwar 350 familja vulnerabbli jinsabu dipendenti minn food packs provduti ta' kull ġimgħa minn din il-fondazzjoni. Li nagħmlu aħna ngħinu nies li jinsabu fi bżonn. Fi bżonn qed nitkellmu bħal nies li mhux qed ilaħħu mal-ħajja, nies li ikollhom bżonn għajnuna għax qed qegħdin ifittxu xogħol. Nies li jiġu n-nies li aħna ngħinu normalment ikunu r-referuti għandna mingħand social worker. Ġifieri normalment ikunu qed jaħdmu ma' social worker u aħna ngħinu billi nagħtu dak li ngħidula bil-Malti xirja. Il-manager ta' dan il-food banks tqarret li l-għoli tal-ħajja hija l-akbar sfida nazzjonali bħalissa u li kaġun tek il-familji Maltin u Awċin qed iħabtu wiċċhom ma' problemi serji u oħrajn saburuhom f'sitwazzjoni ta' faqar. Il-familji li għandna bħalissa. U pjuttost għoli, nis li muxet laħu, l-għoli tal-ħajja ovvjament muxet jgħin, radak li jkun qed issiba iktar diffiċli biex ikompli biex jgħajjex familja bażikament, jew anka biex hekk ikun waħdu u anka mar-renta. So iva, l-effett tal-għoli tal-ħajja qed inħossu ħnar. Għalhekk probabbilment qed għandna dal-ammont ta' familji li qed għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. U ovvjament COVID sfortunatament m'hemmx lil dawn il-familji u anke għal dawn l-individwi. Meta tkellmet magħna l-manager tal-Food Bank Lifeline Foundation, għaltilna li minn dawk 350 familja madwar 150 huma familji ta' 4 jew 5 persuni bit-tfal u l-oħrajn huma nies weħidhom jew koppji ta' ċertu età. Barbara Caruana stqarret magħna li l-volontira li jaħdmu fil-ħabs ta' Food Bank Lifeline Foundation ħaqhom l-aqwa premju tas-servizz imprezzabbli li qed joffru. Pala fondazzjoni huwa kollox volontarjat, jiġifieri għandna jisu dawk il-30 volontira li jiġu kważi ta' kull jum jew ta' kull ġimgħa li jgħinuna nippakjaw, jgħinuna nażlu l-ikel, jgħinuna billi they run the hubs, jiġifieri il-hubs huma dawk il-postijiet fejn imbagħad il-klijenti jew il-familji tagħna jiġu jiġbru l-ikel. Barbara Caruana tenniet li din il-fondazzjoni għada t-opera permess ta' donazzjonijiet li tirċivi minn diversi familji u stabilimenti u saħqet li jekk dawn id-donazzjonijiet jonqsu dan is-servizz ma jkunx jista' jibqa' jiġi offrut. Tissimgħu bil-food bank jew tridu li tagħtu xi donations fuq il-website tagħna hemm il-mod kollu kif tista' tagħtu. Aħna naċċettaw kemm ikel, ġifieri ikel fiżiku, non-perishable items u kemm dak li ngħidulhom monetary donations. Desiree Grek, Net News.